Iva, u inti wkoll issa bħala pupu tiegħu daħħaltu xorta waħda hawnhekk minflok daħħalt il-John Bonello li huwa l-International Secretary. Das bilanċ oxxen li l-awtorità tax-xandir għandek il-ħin kollu biex tieġeb. Inti pupu tal-PN hawnhekk għadha mhux tost u preġudikat u zbilanċat qed tkun. Assolutament mhux il-każ. Xaru każa. Ftit tal-ġimgħatilu. Ftit tal-ġimgħatilu. Viċin għal dak tal-ġimgħatilu ħmieġ issa. Inti semmejt incident illi seħħ ftit tal-ġimgħatilu, semmejtu inti mhux jiena, fejn akkużajt ġurnalist kollega qatlu ħmieġ u rġajt semmejtu inti issa. Inti kif qed tgħid li kienet tal-persuna? Skużi? Kif wasal tal-konklużjoni oħra? Ma kemm tiġru għall-konklużjonijiet? Konklużjonijiet oħra x'jiġifieri? Tista' tkun il-persuna, il-prodott, minn taħallih joħroġ dal-prodott. Spjegali x'kienet mela. Le, m'għandix obbligat lejk li rotta tik dal-ispjegazzjonijiet. Qed tifhem li mhux qed iżomm il-bilanċ. Dak it-tajdu inti. Qed tifhem li mhux qed iżomm il-bilanċ. Mela oqgħod attent. Dak it-tajdu inti. Oqgħod attent għax hawnhekk qiegħed ġo Radio Malta. U l-President kellu il-poteri wkoll fil-Kostituzzjoni stess illi jekk jara li l-pajjiż ma jixraqlux u mhux konvenjenti li ssir elezzjoni ġenerali. Ma kienx hemm manibil, mhux weħel il-gvern mingħajr flus, mingħajr budget fil-Parlament, il-President qasim is-suta dik l-elezzjoni. Però kien hemm mument meta dejjem nibqa' ngħidlu li għalija dekha kienet esaġerata.